L-industrija tal-gaming f'pajjiżna tikkontribwixxi 11% tal-ekonomija ta' pajjiżna u hija meqjusa bħala waħda mit-3 kontributi ewlenin tal-ekonomija Maltija. Għal dan il-għan pajjiżna għandu jagħmel ħidma koordinata fuq livell Ewropew biex tiġi protetta l-industrija tal-online gaming f'pajjiżna. Qalet dan il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista Miriam Dalli waqt żjara li għamlet lil wieħed mill-operaturi ewlenin tal-online gaming MEP'S u għand il-Lotteries and Gaming Authority li hija regolatur. Miriam Dalli tkellmet dwar il-ħtieġa li l-industrija u l-qasam edukattiv jaħdmu id fit biex iż-żgħażagħ ikollhom il-ħiliet meħtieġa. Hija enfasizzat l-importanza ta' gaming responsabbli u rigward il-ħtieġa li min ikun qed jilgħab jingħata l-protezzjoni kollha meħtieġa. Dalli f'laqgħa li kellha mal-kap eżekuttiv ta' MEP'S iddiskuti regolamenti u direttivi proposti tal-Unjoni Ewropea li issa jkollhom effett dirett fuq l-industrija tal-iGaming.